Meta aktar minn 28% tal-Kunsilliera Nazzjonalisti ma vvutawx għal Bernard Gregg biex jibqa' kap nazzjonalista, Gregg qal li kellu inqas minn hekk li ma vvutawlux. Huwa qal dan f'kummenti mal-ġurnalisti wara l-indirizza il-Partitarji Nazzjonalisti fid-Dar Ċentrali fil-Kunsill Ġenerali wara l-elezzjoni tal-Kap Nazzjonalista, elezzjoni li jassit waħda f'għaxar snin u hawnhekk Bernard Gregg ħasem waħdu għall-ogħla kariga fil-Partit Nazzjonalista. Meta mistoqsi minn One News kif iħossu li kien hemm ammont sostanzjali ma vvutawlux, Bernard Gregg wieġeb hekk. Kif tħossok li kwart tal-Kunsilliera ma vvutawlekx u jew anke astjenew f'din il-votazzjoni? Żgur li ħafna inqas minn kwart tal-Kunsilliera ma votawlix. Skont osservaturi politiċi li tkellmu ma' News, il-Kap Nazzjonalista Bernard Gregg kien fatwalment żbaljat li kien hemm inqas minn kwart tal-Kunsilliera li ma tawx l-appoġġ tagħhom biex jibqa' Kap Nazzjonalista. Dan hekk kif kien hemm 440 kunsillier nazzjonalista li ma vvutawx biex Gregg jibqa' Kap Nazzjonalista jew astjenew milli jivvutaw jew ħassru il-vot tagħhom. Dan ir-riżultat qed ikun meqjus minn dawn l-osservaturi politiċi bħala wieħed li jkompli jikkonferma il-firda fil-Partit Nazzjonalista. L-aħħar darba li Kap Nazzjonalista tellaq waħdu għal kap kien l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi fi żmien l-inkwiet ma' Franco De Bono fl-2012. Fi frar ta' dik is-sena, Gonzi kien ġab maġġoranza ta' iżjed minn 96% tal-Kunsilliera Nazzjonalisti. Meta One News ipprova jistaqsi lill-Kap Nazzjonalista dwar il-firda fil-Partit Nazzjonalista huwa pront dar lejn il-ġurnalista tal-istazzjon tiegħu u ma weġibniex. Ma tħoss li għad hemm xi firda fil-Partit Nazzjonalista?